Ħafna għadhom qed jitkellmu fuq l-inċident tal-ħajt storiku li krolla fil-ġonna tal-Palazz tal-President f'San Anton. Dawn huma l-filmati tal-post eżatt fejn seħħ il-każ. Id-domandi huma bosta anke minħabba l-fatt li f'dak il-lejl partikolari la kien riħ u lanqas maltemp. Allura x'seta' wassal biex ċeda dan il-ħajt? Ir-risposta possibilment tista' tinstab mill-filmati tas-CCTV li hemm fl-entratura u biżwid din iż-żona fejn krolla l-ħajt. Il-każ seħħa l-ħabta ta' 3 ta' filgħodu fid-daħla li twassal lejn l-entratura prinċipali tal-palazz fil-ġenb tal-bitħa li tintuża wkoll bħala parkeġġ. Il-ħajt iservi wkoll bħala appoġġ għal gallerija passaġġ li tagħti għal fuq l-istess bitħa. L-uffiċċju tal-President qed joqgħod lura ħafna milli jikkummenta fuq dan il-każ u qed jirreferuna għand il-perit li jmexxi id-Direttorat tar-Restawr. Jidher li tul is-sajf li għadda kienet isir xi restawr f'dan il-ħajt, però għadu mhux magħruf jekk hemm rabta bejn dan l-inċident u r-restawr. Il-ġonna ta' San Anton qed jinżammu magħluqa tul il-ġurnata kollha minħabba l-inkjesta li ġiet appuntata mill-Maġistrat Simon Grech sabiex jittieħdu il-prekawżjonijiet neċessarji. Il-palazz li nbena fis-seklu 17 ilu jservi bħala residenza uffiċjali tal-President sa mill-1974. Esperti konfermawna li dan il-ħajt partikolari imur lura mijiet ta' snin.